Għaddejja it-tieni fażi tal-proġett ta' Witinċita investiment ta' madwar 1.4 miljun euro biex tkompli riġenerazzjoni ta' din iż-żona f'wieħed mill-akbar spazji pubbliċi ambjentali f'pajjiżna. Din il-fażi qed titwettaq minn Ambjent Malta u se twassal għal riabilitazzjoni u t-titjib ta' 700 metru kwadru ta' art li minn art mitluqa se jinbidlu fi spazji aċċessibbli għal familji. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli waqt żjara fuq l-ant tax-xogħol fejn tqal li dan il-proġett jibni fuq l-ewwel fażi li ħolqot spazju miftuħ ġdid u rekreattiv ta' 20 metru kwadru. Ix-xogħlijiet jinkludu restawr u l-bini mill-ġdid ta' ħitan tas-sejjieħ, tisbieħ tal-pajsaġġ, sistemi ġodda ta' tisqija, titjib fir-rotot għal-mixi, outdoor furniture, faċilitajiet rekreattivi u miżuri aħjar ta' sikurtà u aċċessibilità. Se jitħawlu wkoll mijiet ta' siġar u arbuxelli indiġeni li huma adattati għall-klima Maltija fosthom il-ballut, iż-żnuber, il-ħarrub, ir-reħan u s-siġar tal-adiba. Dawn se jkunu akkumpanjati minn arbuxelli mediterrani u pjanti aromatiċi. Dwar dan l-iżvilupp ikkummentat il-Ministru Mirjam Dalli. U fażi waħda wara l-oħra ser nibqgħu għaddejjin bix-xogħlijiet għaliex hawnhekk minn dan l-ispazju Witinċita rridu nagħmlu ġnien park naturali ta' 90,000 metru kwadru. Allura jkun wieħed mill-isbaħ parks naturali li għandna fil-pajjiż.